X'jagħmlek kapaċi għal xogħol? Il-mod kif nitkellem, blunt to the point, li għandi l-prinċipji tiegħi li orma n-nies jafuhom bit-tajjeb u bil-ħażin jaqblu ma jaqblux. U jiena I stand with what I say, ma tantx ħanoqgħod indur jisni pin-nur. Jiena nippreferi n-nies ngħidu l-amara, daw ma l-affarijiet tiegħi, bit-tajjeb u bil-ħażin għandi ħażin mela le. Imma ma n-nies jafu where I stand. Dejdok, jenna naf li jinti għandek daw l-affarijiet, pero xorta ħan nifvutalek, fuq di ma naqbilx miegħek, fuq di ma. Imma xorta ħan nifvutalek, għax inti ta' prinċipju, x'inti mhux ħatqgħod iddurisek pin-nur, ġifieri, u dik il-ħaġa n-nies jgħidu li darbatnej u l-fatt li jiena to the point, n-nies xebgħu bl-avukati u bit-tidwir mal-lewża. U il-metodu tiegħi kif nitkellem laqat ħafna lin-nies għaliex f'baħar ta' avukati ġiet it-teacher li f'żew sentenzi twassallek il-messaġġ. Għax hekk imdorrija. Infatti x-xogħol tiegħi ta' teacher naħseb ħafna dak li għandu x'jaqsam fil-politika. Għaliex inti mela jien imdorrija li 50 sekondi rid nispjega xi ħaġa, mela il-messaġġ qasir, short to the point u n-nies jifhmuh. Decision making ta' malajr, għax int fi klassi kollu decision making, mela x'ħa naħseb x'ħatejn. Mela tlaqna.